Fl-ħarjum feġġew 13 il-każ ġdid ta' koronavirus. Ikkonferma dan is supretendent tas saħħa Pubblika l-Professur Sharma Gawċi e kif spiegat li beksa s-saf Malta kena 350 każ tal-COVID-19. Dawn 13 il-każ feġġew wara li fl-ħarjum saru 900 swab test. Fos dawn hemm Maltija ta' 88 sena residenti f'San Vincenz de Pol li għanda kundizzjonijiet mediċi oħra din kienet qed fil word St. Francis u bdiet bluġieħ fil grizmen fit-8 ta' Marzu. Hija qed tinżam iżolata. mill-ewwel kif mill-ewwel ġie konfermat dan il-każ biex aħna nkun nistgħu u kemm din il-pazjenta imma anke mpoġġu kwarantina dawk il-pazjenti l-oħra li kienu f'kuntat magħha u anke għaddiet hidma intensiva wa dejja wkoll fil-SVPR fejn aħna naraw min kienu dawk l-impjegati li setgħu kellhom mal-persuna u wanka dawn jiġu f'kwarantina u wanka jisiru t-testijiet kolla li juma meħtieġa. Kas iħor kien ta' mara għanzjana ta' 83 sena li kienet fl-isptar ġenerali ta' din għanda kondizjoniet mediċi oħra izda t-instab ta' saħħa tajba. Fl-istess ptar irżultaw zewċ kazijiet oħra ta' koronavirus li involvu ħaddima, dawn u mara ta' 60 sena u mara ta' 57 sena. Ir-riżultaw żewġ każijiet oħra fl-isptar Zammit klepp. Dawn huma ta' raġel ta' 53 sena li jaħdem bħala volontir u kjerer u kif ukoll kjerer mara ta' 51 sena. Kas ieħor kien ta' mara ta' 88 sena li daħlet l-isptar mater dej minn ta' nifs. Il-professur Gawċi konfermat li din il-mara għanda l-kondizjoni tal-pulmonite u għed tinżam fit-taqsima tal-martin fettif raġel ta' 26 sena li jaħdem fl star Karin Grek u koll it-testja fil-pozittiv u minn investigazzjoni li saret kollox jindika li raġel ma kellux kuntat ma pazjenti oħra. Kas iħor u għatati sirjan ta' 8 snin li jiex Malta u għakin id l star għal-testijiet relatati ma kondizjonijiet oħra madankollu kollu t-testja fil pożittiv għal-virus meta sar lu test ta' qabel operazzjoni. Għaddima ta' s-saxħa ta' 29 sena u koll it-testjat fil-pozittiv. Dim dit-bis-sintomi fil-10 april e kif kella grizmeja jekk kienet dġa taħt kwarantina wara li kienet f'kuntat ma' pazjent ieħor li testja fil-pożittiv għal dan il-virus. L-aħħar tliet każijiet huma ta' Maltija ta' 66 sena, mal ta' 43 sena li mawriet lebda sintomi u mal ta' 39 sena li beda bis-sintomi fid April. Il-Professur Gawċi temmet tappella biex kulħadd jibqa' jobdi d-direttivi mill-awtoritajiet kollha huwa importanti ħafna li aħna nkunu noqodu ġewwa ħalli aħna nkun nistgħu innaqsu l-kuntat ma' nies oħrajn li jistgħu jkunu qegħdin ġorru. Dan il-virus għaliex dan huwa l-aħjar li aħna nistgħu nżommru n-numru ta' każijiet li qed ikollna ta' kuljum u nerġan nfakkarkom biex nipproteġu l-anzjani tagħna lin -lan nies li għandhom mart kroniku għaliex dawn huma vulnerabli. Tdħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru Fuq1. Permezz ta' One Play.